Il-festa ta' ġenerożità bris id-Dar tal-Providenza saret sinonima mal-ewwel jum tas-sena fejn id-Dar tal-Providenza tappella lil pubbliku biex jgħin sabiex jinġabru fondi biex id-Dar tal-Providenza tkun tista' tkompli bil-ħidma tagħha. Il-festa ta' ġenerożità nfetħet il-ħadd filgħodu b'qudiesa ċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Charles Xikluna u matul il-jum ittella programm ta' spettaklu kif ukoll b'appelli biex il-pubbliku jkompli jagħti s-sosten tiegħu lid-Dar tal-Providenza. Fost oħrajn ittella irkant ta' pitturi u oġġetti oħra kif ukoll innataw numru ta' donazzjonijiet minn entitajiet fis-soċjetà. Fost dawn kien hemm il-Partit Nazzjonalista li permezz ta' delegazzjoni ippreżenta d-donazzjoni tiegħu. Matul ix-xahar ta' Diċembru saru wkoll numru ta' attivitajiet oħra bris il-festa ta' ġenerożità fosthom kunċerti tal-miliet u t-Tackle for the P, turnament tal-futbol bis-sem ta' politiċi u saċerdoti fost oħrajn. Fid-djar kollha tad-Dar tal-Providenza jgħixu b'kollox 115-il persuna, min f'xi residenza fis-Siġġiewi u min f'xi dar oħra fil-komunità. Fil-fatt id-Dar tal-Providenza għandha numru ta' djar fil-komunitajiet biex aktar persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jgħixu fil-qalba tal-komunitajiet. Matul is-sena 2016 saru numru ta' proġetti importanti fosthom il-bini ta' pixxina terapeutika u dar ġdida fil-komunità fiż-Żurrieq. Dawn il-familjari li jkollhom bżonn mumenti ta' mistrieħ